Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien in-nies bdiet tinġabar bl-eluf u kulħadd jaffeċ fuq xulxin. U Ġesu qabad jgħid l-ewwel nett lid-dixxipli tiegħu ilqgħu irwieħkom mill-ħmira tal-Fariżej, jiġifieri mill-wieġb ieħor tagħhom. Xejn mhu motti li ma jinkixifx u xejn mhu moħbi li ma jsirx magħruf. Għalhekk kull ma tkunu għedtu fid-dlam qatt jinstema' fid-dawl. U kull ma tkunu tkellimtu fil-widnejn fil-kmamar ta' ġewwa qatt jixxandar minn fuq il-bjut. Dan ngħidilkom ħbieb tiegħi, tibżgħux minn dawk li joqtlu l-ġisem u imbagħad ma jkun jistgħu jagħmlu xejn iżjed. Ħanurikom jien min għandkom tibżgħu. Ibżgħu minn dak li wara li jkun qatlek għandu s-seta jixtħek ġol infern. Iva ngħidilkom minn dan ibżgħu. 5 asafar tal-bejt mhux 2 soldi jinbiegħu, u anqas minnu wieħed minnhom mhu minsi quddiem Alla. U intom sax-xar ta' raskom kollu magħdud. Xejn la tibżgħu għax intom aktar minn ħafna safar tal-bejt tiswew. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu. Mela eżis kemm persuni mietu martri għal Kristu. Għandna litanija sħiħa ta' qaddisin li propju ħadu il-martirju għal Kristu. U kemm persuni talbu minn persuni jinsara xi ħaġa li kienet tmur kontra it-twemmin tagħhom. U dawn eżis irnexxielhom joqtlu lil dawn l-insara imma fil-ġisem biss. Kif rajna fil-Vanġelu, fil-ġisem biss setgħu joqtluhom, imma Ġesu illuni wissina li mhux minn dawk li jistgħu joqtlu l-ġisem biss għandna nibżgħu, imma minn dawk li kapaċi jitfgħuk fl-infern. Weżiż dinja r-referenza għal qawwa tal-ħażin u fejn tista' twassalna r-rabta tagħna mal-ħażin jew max-xitan. U allura id-dnub bil-mod il-mod x'jagħmel? Jisir inna il-preżenza ta' Alla fina. U b'mod illi bil-mod il-mod u forsi bli ma nindunaw ma jkunx jibqa' spazju għal Alla fil-ħajja tagħna. U kemm inkunu boloħ meta nċedu għal dan u nsiru vittma tagħna stess. Għalhekk eżis nitolbu lil mulejjenna biex nintrabtu aktar miegħu u ngħidulu bijet minna mulej dak kollu li jifridna mill-imħabba kbira tiegħek lejna. Bil-wieqfa. Miġburin f'xirka waħda ta' imħabba waqt li niftakru fil-ġid kollu li Alla qiegħed jagħmel magħna. Nitolbuh inebbaħna x'għandna ngħidu biex naqilgħu minn għandu dak li jrid jagħtina sabiex il-Knisja ma tikkundizzjonax ruħha minn programmi umani imma bħala għaddejja tal-kelma li jissalva tħabbar l-Evanġelju fil-milja kollha tiegħu nitolbu. Sabiex il-bniedem jaraf japprezza u jħobb dejjem iżjed il-ħajja bħala don tal-Ħallieq nitolbu. Sabiex il-morda u l-anzjani li jħossuhom ma jiswewx iżjed għal xejn fis-soċjetà jifhmu l-valur li għandha kull ġurnata fil-għajnejn ta' Alla nitolbu. Sabiex din il-komunità nisranija titqawwa dejjem iżjed fil-fidi u fl-imħabba hija tistenna li l-mulej jerġa' jiġi fil-glorja nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna.
U Alla missier li bat li libnek fid-dinja sabiex iwettaq il-pjan tiegħek ta' salvazzjoni. Enna sabiex nifmu dejjem iżjed il-misteru tal-mewt tiegħu. Ħalli jkollna semmiegħu fil-qawmien u li miegħek jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem.